Eżis tfal, dalwaqt aħna se niċċelebraw it-twelid ta' Ġesu, propju fil-milied. U din is-sena jiena xtaqt li naħsbu daqsxejn iktar fuq il-presepju. Għaliex hemmhekk għandna Ġesu imdawwar mill-familja, Marija u Ġuseppi. U nixtieq li b'mod speċjali aħna nitolbu għall-familji tagħna biex dak il-ferħ li hemm fil-milied ikun ukoll il-ferħ tagħna. Fil-milied aħna bħala nsara nifirħu bil-miġġa tal-iben Alla fostna meta sar bniedem. Dan aħna narfuh fit-twelid ta' Sidna Ġesu Kristu. Iżda aħna wkoll nistaġbu meta naraw bliema mħabba Alla l-Missier ħejja l-miġġa ta' ibnu fostna. Ipprepara lill-ommu Marija u lil Ġuseppi biex ikunu jistgħu jieħdu ħsiebu bħala ġenituri. Ġesu bħala tarbija kien iċ-ċentru tal-ħajja miż-żewġa tagħhom. F'dawn il-ġranet, kull nisran jaħseb ftit fuq ix-xena ħelwa ta' tarbija imdawra mill-ġenituri tagħha. U din id-dera tant ferraħna li aħna fid-djar tagħna narmaw il-presepju biex ifakkarna f'dan il-ferħ. Aħna naraw bliema għoża u sagrifiċċju Marija u Ġuseppi rabbew lil Ġesu. Dan narawh fil-ġrajja tal-ħarba tagħhom fl-Eġittu, minħabba li Erodi kien qiegħed ifittex lil Ġesu biex joqtlu. Ġraj oħra tankwita lihom kienet meta tilfu lil Ġesu fit-Tempju. Eżis tfal, għalina li nemmnu meta niftakru f'Ġesu, ma nistgħux ma niftakrux ukoll fina l-bnedmin. F'dan l-avvent li jwassal għall-milied, aħna nixtiequ naħsbu wkoll fuq dan. Bħalma Alla l-Missier ħassib lill-ibnu Ġesu meta twieled u taħ lil Marija u lil Ġuseppi biex jieħdu ħsiebu, hekk żgur jieħu ħsieb kull tarbija li tiġi fid-dinja. Niżuħħar lil Alla li ħafna trabi jitwildu u jitrabbew f'atmosfera li tirrifletti t-twelid ta' Ġesu imdawwar bl-imħabba tal-ġenituri tiegħu Marija u Ġuseppi. Iżda xi drabi dan ma jseħħx. U intkom tfal issibu ruħkom f'sitwazzjoni fejn din l-imħabba u l-għoża mhux dejjem tiġi offruta lilkom kif suppost. Tfal, ftakru li Alla l-Missier iħobbkom ħafna u qiegħed ħafna viċin tagħkom. Għalhekk bagħat lill-ibnu Ġesu u sar tarbija bħalkom biex ikun viċin tagħkom u jkun jista' jifhimkom. Meta tħarsu lejn il-presepju, ħarsu ftit lejn il-maxtura u ftakru li Ġesu ma ġiex biex jibqa' fil-maxtura imma biex ikun f'qalbkom. Meta tħossukom xi ftit waħedkom u m'għandkomx min iħobbkom, ftakru f'Ġesu bambin u iftħu qalbkom miegħu għax anki hu sab ruħu mhux dejjem maħbub minn dawk ta' madwaru. Biżżejjed niftakru kemm tħabbtu l-ġenituri tiegħu Marija u Ġuseppi biex isibu post xieraq fejn jitwieled Ġesu. Fil-fatt, kellu jitwieled fil-kesħa ta' għar qalb l-annimali. Il-milied huwa mument meta l-koll flimkien inħarsu lejn din ix-xena ħelwa li tinsab fil-presepju. Ġesu bambin imdawwar bl-imħabba tal-ġenituri tiegħu. U jien flimkien mal-isqof Tawdex Mario Grek ktibna wkoll lill-kbar biex infakruhom li huma jridu joħolqu din ix-xena billi jieħdu ħsiebkom u joffrulkom l-imħabba kollha tagħhom. U aħna tlabnihom li intom it-tfal tkunu ċ-ċentru tal-imħabba tagħhom. Jien bħala raj tagħkom permezz ta' din l-ittra nixtieq nurikom kemm intom għandkom post speċjali fil-qalb tiegħi. U għalhekk jien nieħu gost ħafna niltaqa' magħkom meta jkollna xi okkażjoni flimkien bħalma qed ikolli bħalissa fil-visti pastorali tal-parroċċi fejn toqgħodu. Alla ħalaq dinja sabiħa għalina l-bnedmin u ħalliha f'idejna biex nieħdu ħsiebha. U tagħna l-erf biex noħolqu xjenza li tgħinna nagħmlu dan. Meta nagħmlu użu tajjeb mix-xjenza, tħalli riżultati tajbin u minnhom ingawdu aħna lkoll. Mill-banda l-oħra, meta nagħmlu użu ħażin mix-xjenza,
Ir-riżultat ikun ta' ħsara għalina wkoll. Allura aħna, tfal, irridu nitolbu għal dawk in-nies li Alla tom dan l-erf biex jagħmlu użu tajjeb mix-xjenza. Meta nħarsu lejn il-presepju, naraw xena sabiħa ta' Ġesu tarbija. Din tfakkarna fil-ħafna trabi li jitwildu u l-ferħ li jġibu magħhom. Għalhekk tajjeb li nitolbu għat-tobba u n-nersis biex kull ma jagħmluh għal ġid ta' tfal, kemm qabel jitwildu kif ukoll wara li jitwildu. Wieħed mill-isfidi li għandu kull bniedem huwa li jieħu ħsieb lil dawk ta' madwaru. Imma dan mhux dejjem jiġri, għax ħafna drabi ifittex dak li jaqbel lilu. Dan jista' jiġri wkoll meta tfal ma jibqgħux iċ-ċentru tal-familja. Kien għalhekk li aħna l-isfijiet għedna lil-kbar li kull tarbija li tiġi fid-dinja għandha titqies bħala rigal ta' Alla. Għalhekk hemm bżonn li l-kbar jieħdu ħsieb it-tfal. Meta fil-fatt Alla l-Missier ħaseb biex jibgħat lil Ġesu fid-dinja, ħaħsib li jkun hemm Ġuseppi u Marija li bl-imħabba tagħhom jieħdu ħsieb lill-ibnu Ġesu. U da għandu jkun l-ambjent fejn il-mulej jista' jibgħat tarbija li tkun milquha bl-imħabba. Dan l-ambjent sabiħ fil-familji jiddependi wkoll minn kemm intkom it-tfal tożżu din l-imħabba li joffrulkom dawk li jieħdu ħsiebkom. Dan nagħmluh billi nużaw ta' spiss il-kelma grazzi, nitolbu għalihom, naċċettaw bil-qalb dak li jgħidulna u ngħinuhom f'dak kollu li jkollhom bżonn. Nixtieq ukoll li jekk tkunu tafu b'xi tfal li mhux qed jingħataw l-imħabba u l-għoża fil-familji tagħhom, intom titolbu għalihom u tieħdu ħsiebhom billi tkunu viċin tagħhom. Jien qed nitlob lil kull min iħobb lil Ġesu, kemm kbar u kemm tfal, biex f'dan il-milied naqdu l-ferħ tagħna mat-twelid ta' Ġesu. U dan nagħmluh billi neħdu sehem fil-quddiesa tal-milied f'nofs il-lejl, fil-presepju u fil-bambin li narmaw fid-dar tagħna. Nitlob għalikom ħalli dan il-milied ikun okkażjoni biex fih toħolqu ambjent sabiħ fil-familji tagħkom bl-għoża u l-imħabba ta' xulxin. Eżis tfal, jiena nibgħat f'dan il-milied il-barka fil-figura ta' Ġesu Bambin li intkom għandkom fid-djar tagħkom. Nixtieq li din il-barka twassluha wkoll lill-familjari tagħkom, lill-familja tagħkom. U tgħidulhom l-isqof tagħna l-barka biex aħna ngħaddu għalilkom. Tkunu mberkejn.